Viżibilment emozzjonata Mari-Louise Colejro Preca daħlet għall-aħħar darba fil-Palazz tal-President bħala deputat parlamentari. Dan wara li flimkien ma' żewġa Edgar u dawk li għall-aħħar 12 xahar kienu l-iktar qrib tagħha imxiet minn Palazzo Ferrera sa Pjazza San George. Ma' triq stajna ninnutaw it-tislima tan-nies li diġà qegħdin jagħmlu tagħhom lil dik li se tkun it-tieni President tar-Repubblika Mara u li żar President. Kif kienet dieħla l-aħħar darba fil-plenarja tkellmet ma' One News. Il-ħsibijiet tiegħek f'dan il-ħin qabel tidħol fil-Kamra tad-Deputati. Inħossni emozzjonata ħafna Antoinette, dik bil-forsi rrid nistqarra għadni kif ħallejt il-Ministeru. Inħossni grata ħafna lejn kull min matul din is-sena biex stajna nagħtu spinta lill-politika soċjali ta' pajjiżna, nwaqfu ċertu pedamenti importanti ħalli nkunu nistgħu jkollna tassew politika soċjali integrata. Irrid nagħti ħajr mill-qalb lil-lum ngħidlu hija il-Dr. Franco Merċieqa li matul din is-sena kien ta' spalla, lis-segretarjat tiegħi li ħadem ħafna, nistqar li jiena la naħdem ħafna, inħaddem ħafna nagħti ħajr mbagħad il dawk in-nies li fl-aħħar mill-aħħar kienu l-kaġun biex seta' jsir dan. Ġifieri l-elettorat kollu tas-Sitt Distrett, lil Ħut Iqriema, lill-Luqin li Alla volja minix minħallu amma tawna ħafna rispett u mħabba u l-Siġġiwin li l-istess tawna ħafna u ħafna rispett u dejjem kont milquha. Dawn kienu n-nies fl-aħħar mill-aħħar li kienu kaġun biex tajna din is-sena ta' xogħol u wkoll issa jekk Alla jrid tal-funzjoni li jmiss. Lil daw kollha ngħidulhom inħobbhom ħafna. Fissa One News nawgurawlek. Tkellimna wkoll ma' tnejn minn dawk li ħadmu magħha fil-Ministeru għall-Politika Soċjali. Huwa mument sabiħ, mument storiku għalija, jiena naraħ li pożizzjoni li tixraqilha bla dubju u dak il-prinċipju li dejjem ħadmet fuqu. Jiġifieri ma ħadmitx għal kulur partikolari wieħed, ħadmet għan-nies għall-Maltin u l-Awċin kollha. Inħossni kburi li ħdimt ma' xi ħadd verament bniedma intelligenti u bidejat illi nieħu pjaċir anke meta nsifru barra u titkellem hekk tpaxxik kulħadd jieħu pjaċir biha ngħid tara naqraw dal-pajjiż tant żgħir u dil-bniedma tant intelligenti. Ġifieri issa il-Prim Ministru għoxbu jsejħilha biex tkun il-President. Illum ħanalqu chapter u nibdew ieħor immedjatament ta' Presidenza, nemmen li ħanamluh tajjeb ukoll jekk Alla jgħinna. Intant il-Kunsill Lokali ta' Ħall-Qormi onora lil Colejro Preca bġieħ Ħall-Qormi l-ikbar unur li setet tagħtiha Belt Welida, unur li rrid jingħata bil-fors illum hekk kif m'hemmx unur ikbar milli tkun President tar-Repubblika, ħatra li se tieħu nhar il-ġimgħa.